Min Jannar sa Novembru ta' din is-sena fit-teatri ta' Mater Dei saru 49,224 intervent. 42,171 minnhom kienu operazzjonijiet skedati, filwaqt li 7,053 minnhom kienu interventi ta' emerġenza. Dan ifisser li fl-ewwel 11-il xahar tal-2015 f'Mater Dei saru 1,420 operazzjoni iktar mill-istess perjodu fl-2014, meta saru 47,804 interventi. Meta wieħed jeżamina iktar fil-fond din id-differenza jsib li ż-żieda rreġistrata kienet fl-interventi skedati, hekk kif l-interventi b'emerġenza naqsu b'214. Bil-ftehim li sar mal-Isptar St. James f'Lulju li għadda, sa Novembru saru 139 operazzjoni oħra f'dawn iż-żewġ sptarijiet privati. Dwar din iż-żieda fl-ammont ta' operazzjonijiet, il-Ministru għas-Saħħa Konrad Mizzi sostna li fl-aħħar snin il-Gvern ħadem fuq dak li huwa ta' prijorità għan-nies, jiġifieri iktar sodod fl-isptar u inqas waiting lists. Dan kollu qed isir permezz ta' improvement fil-management fil-proċessi u fl-IT ukoll biex il-persuni u l-pazjenti jdumu ġewwa l-isptar Mater Dei kemm ikun hemm bżonn ma jdumux iktar mill-suppost. Qed naħdmu wkoll biex inżidu l-utilization tat-teatri biex nużawhom fil-weekends kif ukoll wara nofsinhar, jonqos ħafna xi jsir f'dan ir-rigward. Qed naħdmu wkoll mas-settur privat biex inżidu l-operazzjonijiet u fil-fatt saru numru ta' operazzjoni fis-settur privat dawn l-aħħar xhur u fix-xhur li ġejjin se jsiru madwar 400 operazzjoni oħra fis-settur privat. Fix-xahar li għadda biss saru 4,494 operazzjoni, 56 operazzjoni iktar mill-istess xahar tas-sena li għaddiet. L-iktar jum li fih saru operazzjonijiet kien it-tnejn b'total ta' 1008 operazzjonijiet.